Inselmilkom, nilqakom għal Quddiesa Rużarju tal-lum l-4-14 ta' April immexxija minn Dun Ġangove li ġie ordinat saċerdot sentejn ilu. Fl-Evanġelju tal-lum insibu r-raġuni għalfejn Alla sar bniedem biex juri kemm u kif iħobb id-dinja. Mulej, inti li bazz il-libnek biex isalvana, għamel li qalbna tkun miftuħa għall-imħabba tiegħek u tal-oħrajn. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nirringrazzjaw lill-mulej li għal darb'oħra nerġgħu niġġabru madwar l-art tiegħu għalkemm inbedin fiżikament, niġġabru qalb waħda, spiritu wieħed bħala komunità waħda. Nfaħru l-Alla, nitolbuh u nrasqu qudiemu dak kollu li qed iferraħna u li qed ittaqqalna. Għal daqsant fil-bidu tal-Quddiesa jew narfu ħtijietna sabiex intħejju tajjeb ħalli nċelebraw dawn il-misteri Quddiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Mqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Irnu fil-Quddiesa tal-lum għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Nitolbu. Bil-misteri tal-għid mulej, int ġeddidt in-natura tal-bniedem, skont id-dinjità li kellha fil-bidu, u lilu mlejtu bit-tama tal-qawmien għall-ħajja. Aħna nġeddu kull sena t-tifkira ta' dan il-misteru, fiċ-ċokontan nitolbu il-ħniena tiegħek, biex dak li issa qed niċċelebraw bil-fidi niksbuh b'imħabba bla tmiem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltam fl-imkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien qam il-qassiis il-kbir u sħabu kollha mill-partit tas-Saduċej u mimlija blejra meddew idejhom fuq l-apostli u xeħtuhom fil-ħabs pubbliku. Iżda bil-lejl anġlu tal-mulej fetaħ il-bibien tal-ħabs, ħarriġhom barra u qalilhom: morru fit-tempju u xandru lill-poplu kull ma għandu x'jaqsam ma' din il-ħajja. Huma semgħu minnu u fil-għodu kmieni daħlu fit-tempju u bdew jgħallmu. Imbagħad ġie l-qassiis kbir flimkien ma' sħabu sejjaħ laqgħa tas-Sinedriju, il-Kunsill kollu tax-xjugħ ta' Iżrael, u bagħat iġib l-apostli mill-ħabs. Il-qaddejja marru u ma sabuhomx fil-ħabs. Reġgħu lura bl-aħbar u qalulhom: il-ħabs sibnieh imsakkar tajjeb u l-qassisa kienu ħdejn il-bibien. Iżda x'xin ftaħna ma sibna lil ħadd hemm ġew. Għal din l-aħbar, il-kmandant tat-tempju u l-qassisin kbar baqgħu imħassbin fuqhom u fuq x'seta' ġara. Imbagħad ġie xi ħadd jgħidilhom: dawk li intom xħedtu fil-ħabs qegħdin fit-tempju jgħallmu lill-poplu.
Il-kmandant tat-tempju mara lihom mal-qaddejja u ġibhom miegħu. Iżda mhux bil-forza, għax kienu jibżgħu li l-poplu jħaġġarhom. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħar lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisemgħu l-fqajrin u jifirħu, ngħidu flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Xandru l-kobol tal-mulej miegħi, ħanollu wismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni, minn kull biża' tiegħi ħellisni, ngħidu flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ l-mulej semgħu. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċċkom, u l-kolkom għax tistħu, u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu, u mid-dwejjaq tiegħu kollu ħelsu. Ngħidu flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. L-anġlu tal-mulej jassess madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħin il-bniedem li jistken fih. Ngħidu flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal il-libnu waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu, Alla hekk ħabb lid-dinja li tal il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx lill-libnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat. Iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat għax m'emminx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan li d-dawl ġie fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jogħbod id-dawl u ma jirsaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Li kieku xi ħadd qatt ma sema b'Alla u qatt ma sema b'Ġesu Kristu u kellu jaqra biss din il-frażi, dan il-vers mill-Vanġelu tal-lum kien ikun biżżejjed biex jemmen f'Alla. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Aħna wkoll li aħna nsara mamdin biex ngħidu hekk aħna mitla tal-Knisja. Dan il-vers kull meta naqraw għandu jeżżiżna, għandu jħallina kważi kważi miblu għajn l-imħabba kbira li Alla għandu għalina. L-imħabba bla tarf, l-imħabba tant kbira li qas nistgħu nispjegawha li Alla għandu għalik u għalija. Hemm kuntrast kbir imma bej l-imħabba li naqraw hawnhekk, l-imħabba li kif qed ngħidu hija tant kbira li nxebbħuha mad-dawl, id-dawl li jiġi fid-dlam. Għalhekk flajt ikollna
il-blandun, is-simbolu ta' Kristu li qam il-mowt, tal-imħabba kbira ta' Kristu, id-dawl li ġie fid-dlam. Meta fl-ewwel qari naraw minflok lejra tal-qassisin il-kbar. Għam il-qassis il-kbir rajna u sħabu kollha mimlijin blejra. Jew aktar l-isfel il-fizzjali tal-qassisin il-kbar li kienu mimlijin bil-biża'. Id-differenza allura bejn l-imħabba fuq naħa waħda u lejra u l-biża' fuq in-naħa l-oħra. Aħna għandna nagħtu risposta. Aħna mhux biss lill-Alla, imma fil-ħajja tagħna ta' kuljum, kull min iħobbna, kull min jorina ġest ta' mħabba, kull min jagħtina rigal, irridu nirrispondu. Kif ħan nirrispondu aħna għall-imħabba li Alla juri lejna? Ħan nirrispondu blejra jew bil-biża' jew ħan nirrispondu bl-imħabba? San Pawl jgħidilna li l-imħabba vera ma tgħirx, mhijiex għajjura. San Ġwan jgħidilna li fejn hemm l-imħabba m'hemmx il-biża'. Mela l-imħabba vera m'għandix posta li jkun hemm il-biża' u lejra. Issa forsi kieku kellna jiena nsaqsi lilkom tħobbuh il-Alla u żgur li nħobbu, u żgur li nħobbu. Imma jinsaqsu ftit. Fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. Hemm aspetti fil-ħajja tiegħi fejn jiena ngħir, fejn jiena m'iniex kuntent b'dak li huwa sejjer tajjeb ħaddieħor, ma nifraħx bil-ferħ ta' ħaddieħor. Jew inkella hemm aspetti fil-ħajja tiegħi fejn jiena mimli bil-biża', fejn lili l-biża' xekkilni, iżżommni, tipparalizzani. Niftakru Kristu qam il-mowt. Kristu kien bniedem ħaj, kien jiċċaqlaq. Ma kienx hemm biża' fih, ma kienx hemm paraliżi, ma kienx wieqaf, kien jiċċaqlaq. Ntolbu l-mulej li anke aħna fil-ħajja tagħna kull fejn hemm lejra li xxekkel il-qalb jew il-biża' li toħnoq l-inħabba, aħna nkun nistgħu nduru lejn il-mulej, nitolbu d-dawl tiegħu jidħol fil-qalb tagħna u nimtlew bl-imħabba tiegħu biex nirrispondu għall-imħabba tiegħu billi nħobbu il-dawk ta' madwarna. Noffru t-talb tagħna lill-Alla li tant ħabbna li bagħtilna lill-Ibnu l-waħdini biex aħna nemmnu fih u niksbu l-ħajja li ma timtemx bil-qawmin tiegħu mill-imwiet. Nitolbu għall-insar li huma persegwitati minħabba l-fidi biex jibqgħu sħaħ fil-fedeltà tagħhom għal Kristu. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għal dawk li ma laqgħux id-dawl tal-fidi fi Kristu biex jaslu għall-għarfien sħiħ tal-verità li teħlishom. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għal min iħossu kondannat fid-dnub biex jifhem li Kristu sofra l-mowt tas-salib u qama l-ħajja ġdida biex bih id-dinja issalva. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għalina li twellidna fil-mamudija bħala wlied id-dawl biex nibqgħu sħaħ mal-impenn tagħna li nkunu dixxipli tal-verità tal-Evanġelju. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Dawwalna mulej Alla tagħna bid-dija ta' Kristu ibnek, rebbieħ fuq id-dnub u l-mewt, biex aħna ngħixu tawliet id-dawl u nkattru l-frott tal-emejjel tajba tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom kun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qalmu lej minn idej is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla, b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, inti ressaqtna lejk u tajtna sem minn natura tiegħek, Alla wieħed u l-għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li int għarraftna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Wara s-sagrifiċċju l-mewt tiegħu u qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja, bla qiegħda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jaqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kullu mkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-sedat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ori ta' smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ora ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħall-kalċi, raġġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandu bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu kif għallimna u rid nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla. Tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistoqolix li tħoq taħt is-saqaf tiegħi, iżda ngħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarribina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ieqaf bit-tjieba mal-poplu tiegħek mulej
biex kif għarraftu il-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Irroddu ħar lil Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesejna u jqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu l-twilet għalina rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek filna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema hekk fl-art. U bżonn ta' kuljum magħtina llum, għaffrilna dubietna bħalma nafhom noħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitimbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu twelta lina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. U bżonn ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru n-nuħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħnisna mid-denja. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. U bżonn ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru n-nuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħnisna mid-denja. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek ta' fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dbietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Quddiesa. Missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dbietna bħalma naħfru min hu ħati għalina u la daħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlob għalina mitinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frilna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlowa u tamatana. Slim għalik lek ingħajtu, għaliex aħna turfnati u li teva, lilek itnedu, aħna l-nibku u nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turfnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Tolbu skont il-fema tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. U bżna ta' kuljum magħtina llum, affrilna dubietna bħalma nafru n-nuħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu l-irwieħ tal-Purgatorju, mod speċjali dawk li sfaw vittma ta' din il-pandemija. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddirilhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddirilhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddirilhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu qattarb tagħna. Missier eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzom Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġib. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina.
Xebba kollok għaqal. Itlab għalina. Xebba l-tistoq kull qima. Itlab għalina. Xebba l-tisħoq kull foħrija. Itlab għalina. Xebba kollok seta. Itlab għalina. Xebba kollok ħniena. Itlab għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlab għalina. Mera ta' qdusija. Itlab għalina. Tron tal-erf. Itlab għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlab għalina. Ammara tal-Ispirtu Santu. Itlab għalina. Ammara ta' kull grazzja. Itlab għalina. Ammara ta' kull tjieba. Itlab għalina. Warda mistika. Itlab għalina. Torri ta' David. Itlab għalina. Torri ta' Lavorju. Itlab għalina. Dar tad-deb. Itlab għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlab għalina. Bib tas-sema. Itlab għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlab għalina. Saħħa tal-morda. Itlab għalina. Ken tal-midinbin. Itlab għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlab għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlab għalina. Għajnuna tal-insara. Itlab għalina. Sultana tal-anġli. Itlab għalina. Sultana tal-patriarki. Itlab għalina. Sultana tal-profeti. Itlab għalina. Sultana tal-apostli. Itlab għalina. Sultana tal-martri. Itlab għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlab għalina. Sultana tal-verġni. Itlab għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlab għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlab għalina. Sultana mtella s-sema. Itlab għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes. Itlab għalina. Sultana tal-familja. Itlab għalina. Sultana tal-paċi. Itlab għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Għaffrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom malla. Biex ikun jisaqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlab għalina. San Sebastian Martri. Itlab għalina. San Turrokku. Itlab għalina. San Pawl Missierna. Itlab għalina. San Publiu. Itlab għalina. San George Preka. Itlab għalina. Beatu Nazju Falzon. Itlab għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlab għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu flimkien. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-mqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus Kassissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Niġu fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum, min jixtieq jakkwista minn qabel il-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Il-ktieb jintbagħtilkom direttament id-dar. Infakrukom li minn nhar il-ħadd li ġej l-insara huma mħeġġa jmorru fil-knejjes tagħna l-Quddiesa u biex jirċievu l-Ewkaristija. Dan fil-waqt li nibqgħu nosservaw il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall persuni fil-bżonn. Insellmilkom.